Irridu soċjetà li jimpurta. Dan huwa l-messaġġ ewlieni li joħroġ mid-dokument ta' qabel il-budget preżentat fl-aħħar jiem mill-Partit Nazzjonalista. L-unika oppożizzjoni fl-Ewropa li għamlet dan it-tip ta' dokument li hu mimli bi proposti intiżi sabiex jgħinu lil dawk l-aktar vulnerabbli. U l-gvern qed isejħilhom daw il-problemi ta' suċċess. Aħna naħsbu li daw mhux problemi ta' suċċess, imma problemi maħluqa minn gvern li ma jimpurtax, minn dawk li huma vulnerabbli, minn gvern li ma jpjanax fit-tul. Kien dan il-messaġġ ewlieni tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija meta f'konferenza tal-aħbarijiet itkellem dwar l-importanza li napprezzaw il-ħidma ta' kull min jistinka sabiex ikollna soċjetà aħjar imkejla bil-benesseri aħjar ta' kull persuna. Mhux biss f'dik li hija kritika l-gvern imma wkoll proposti konkreti ta' kif qed naraw illi nistgħu nippjanaw aħjar, nistgħu nigvernaw aħjar, nistgħu nagħmlu differenza fil-ħajjiet tan-nies. Ma jistax ikun illi jibqa' divarju tant wiesa bejn dawk li għandhom ħafna jew kollox u dawk illi m'għandhom xejn, the rich get richer, the poor get poorer. Il-kelliem tal-Oppożizzjoni għas-Solidarjetà Soċjali Claudio Grech u l-kelliem tal-Oppożizzjoni kontra l-Esklużjoni Soċjali Ivan Bartolo taw aktar dettalji dwar proposti fil-pre-budget document tal-Partit Nazzjonalista. Kif l-Oppożizzjoni qed iżżewweġ il-viżjoni li għandha għal dan il-pajjiż mal-miżuri u mal-implementazzjoni ovvjament fil-kuntest ta' oppożizzjoni li trid u taspira li tkun gvern alternattiv. U pre-budget document li jinnerġa' nisħaq huwa mibni fuq il-kunċett illi l-ekonomija tittaħdem għan-nies. Fl-2013 Joseph Muscat kien wedna bħala poplu illi se jeredika il-faqar, però sa dan it-tant is-sitwazzjoni hi dik li hi llum. Offrejna proposti konkreti biex intaffu is-sitwazzjonijiet ta' minnu vulnerabbli. Matul din il-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm preżenti s-Sindku ta' San Ġiljan Albert Buttigieg u l-Kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista fiż-Żejtun Amanda Abela. Id-dmir tagħna illi nkunu propożittivi għalfejn. Għax aħna nemmnu li bħala politiċi ma rridux nistennew illi xi darba nkunu fil-gvern biex nibdew nagħmlu differenza. Għax il-poplu tagħna huwa poplu wieħed. Il-poplu tagħna mhux maqsum bejn dawk illi itendu ma' partit jew ma' ieħor. U m'għandux jistenna partit jew ieħor illi ikun fil-gvern biex jagħti l-kontribut tiegħu materjali li jista' jagħmel differenza f'ħajtu. Biex nimxu flimkien il-qudiem u ħadd ma jibqa' lura. Kinku Tajjar, Net News.